Aktar minn xarejn wara li Bernard Grech tpoġġa fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista baqa' ma appuntax ix-Shadow Cabinet tiegħu. Innutat dan il-Gazzetta de Malta Independent kif spjegat li l-kwistjoni tax-Shadow Cabinet ġiet diskussa diversi drabi fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, madankollu sa issa baqgħet ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Fil-fatt dan jidher li qed ikun sors ta' inkwiet kbir għal ħafna li jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu ma' One News ilmentaw li din il-lajma minn Bernard Grech qed toħloq inċertezza u xkil kbir fil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, sors partikolari ddeskriva dan bħala ġenn hekk kif aktar ma jmur qed joqrob iż-żmien għal elezzjoni ġenerali oħra. Dan ġenn, speċjalment meta f'sena u nofs mistenni jkollna elezzjoni ġenerali, fi żmien sena jaf nitilqu għall-kampanja u ħadd għadu ma jafx ħajamel. Dan l-istess sentiment tkellmet dwaru l-Independent hekk kif innutat kif hemm ċertu suġġetti u portafolli li sa issa ma huwa responsabbli tagħhom ħadd. Il-portafolli kien jieħu ħsieb id-deputat Mibki Frederick Azzopardi baqa' ma ġie assenjat lil ħadd dan minkejja li Joe Ellis ħa post Azzopardi fil-Parlament. Fil-fatt Ellis għadu mingħajr portafoll. Il-portafoll ta' Soċjetà Diġitali wkoll tħalla mal-ġemp, dan hekk kif wara li Ivan Bartolo rriżenja sabiex Bernard Grech jiġi co-opted fil-Parlament, dan il-portafoll baqa' ma ġie assenjat lil ħadd. Dan kollu apparti li Grech għadu ma edix obbligi statutorji tal-Partit Nazzjonalista. Eżempju ta' dan huwa artiklu 75 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista li jitratta il-Kumitat ta' Tmexxija. Grech għadu ma ffurmax dan il-Kumitat li xogħlu huwa li jippjana l-istrateġija politika tal-Partit Nazzjonalista u jassigura l-implementazzjoni tagħha. L-Istatut jgħid ukoll li għandu jiġi ffurmat kumitat konsultattiv iffurmat minn kapijiet, viċi kapijiet u segretarji ġenerali preċedenti. Dan il-Kumitat suppost jiltaqa' 3 darbit fis-sena sabiex jiddiskuti il-progress tal-partit. Taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech dan il-Kumitat għadu wkoll ma ġiex iffurmat.